Il-Gvern m'għandu ebda ħsieb li jingħata xi permess biex tinbena moskeja fiż-żona taż-Żonqor f'Witilgħajn. Din id-dikjarazzjoni ċara saret mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru u kienet ippubblikata f'The Malta Independent. Dan wara li l-ġurnali rapporta kif studju dwar l-impatt soċjali tal-Università Amerikana tkellem dwar din il-possibilità minħabba li jistgħu jiġu Malta numru ta' studenti Musulmani. Filwaqt li studju bħal dan huwa wieħed importanti għall-Gvern meta jiġi biex janalizza r-riperkussjonijiet ta' proġett li jkun se jitwettaq, eventwalment jieħu d-deċiżjonijiet li jħoss meħtieġa. Aktar minn hekk, l-istess studju nnota kif studenti li jippratikaw ir-reliġjoni Iżlamika faċilment jistgħu jmorru l-Moskeja ta' Kordin li hija biss madwar 20 minuta bogħod bil-karozza. Fl-istess ħin l-Uffiċċju tal-Prim Ministru għamilha ċara li l-idea ta' moskeja fuq il-kampus qatt ma ntalbet mill-iżviluppaturi. Dan fuq l-ebda wieħed miż-żewġ siti li se jkollha l-Università. Kien innotat ukoll kif l-Università Amerikana f'Malta se tattira madwar 4,000 student minn pajjiżi differenti u għalhekk ta' twemmin u kulturi differenti. Intant il-ħsieb li pajjiżna jkollu tieni moskeja issema ferm qabel tħabbar l-investiment tal-Università Amerikana. Fost oħrajn din it-talba saret mill-Imam Mohammed El Sadi. Għalkemm s'issa ma kienx hemm deċiżjonijiet f'dan is-sens, persuni moderati li jippratikaw l-Iżlam jemmnu li jkun aħjar li l-komunità Musulmana li diġà hawn Malta ikollha postijiet uffiċjali fejn tiltaqa'. Dan minflok ma jkun hemm gruppi jippratikaw ir-reliġjon f'postijiet fejn m'hemmx kontrolli la loġistiċi u lanqas fuq it-twemmin imxerred.